l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Kunsill Lokali tal-Isla implementa proġett favur l-inklużjoni soċjali permezz ta' fondi minn Norveġja u fondi lokali. Ħabbru dan is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Ġivelli, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja u s-Sindku tal-Lokalità Clive Police waqt li indirizzaw konferenza feluq il-programm għal proġett Promoting Social Inclusion in Isla. Biex jinkiseb lan tal-inklużjoni soċjali, il-proġett kien jinkludi diversi elementi differenti, fosthom ix-xiri ta' laptops ġodda, virtual reality set, projector u defibrillator. Ġie installat ukoll stairlift għal aktar aċċessibilità fil-binja tal-kunsilli lokali u kif ukoll post ieħor li jservi fil-ħtiġijiet ta' ċentru ta' matul il-jum għall-anzjani li għadhom jgħixu fil-komunità. Dan il-proġett kien jinkludi wkoll organizzazzjoni ta' diversi korsijiet immirati għal persuni ta' kull età li nataw minn kelliema speċjalizzati. Is-Sindku tal-Isla qal li permezz ta' dan il-proġett residenti li għal xi raġunijiet varji kienu esklużi mis-soċjetà kellhom l-opportunità li jintegraw irwieħhom u jissoċjalizzaw ma' persuni oħrajn. Bekk għamilna taħriġ ta' korsijiet għall-anzjani, għazzazax u tfal Senglijani, bekk ukoll attrazzajna s-sala tal-Kunsill Lokali biex fi żmien li ġej inkomplu nagħmlu dawn il-korsijiet għal residenti Senglijani kollha. Is-Segretarju Parlamentari Zarafa Ċivelli faħret l-impenn tal-Kunsill Lokali tal-Isla biex inkisbu l-fondi għal dan il-proġett. Permezz tal-elementi differenti u l-attivitajiet diversi f'dan il-programm, il-Kunsill Lokali tal-Isla għaraf jindirizza l-inklużjoni soċjali fil-lokalità tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Ġużgalja qal li dan il-proġett ippromuova l-inklużjoni soċjali f'din il-lokalità. Kien kun qegħdin naħdmu f'kollaborazzjoni mal-konsilli tagħna u l-anzjani fil-waqt li jkunu qegħdin imorru f'dawn il-postijiet kunu qegħdin dejjem jitgħallmu u wkoll ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar.